Minkejja li waħda mill-miżuri ġodda introdotti mill-awtoritajiet tas-saħħa tul il-jum tal-ġimgħa kienet dik sabiex ma jarmawx bankarelli fuq il-monti li mhumiex tal-ikel, xorta waħda kien hemm swieq illi ramaw b'mod normali. Meta tkellimna man nies bħal Ormi spikkat il-biża' fost ix-xerrejja, spikkat ukoll in-nuqqas ta' folla li sinonima mal-monti tas-sif filgħodu ġewwa dan il-lokal. Spikkat ukoll il-frustrazzjoni tal-bejja. Ma jidherx vojt il-monti, vojtu. Supermarkets mimlejn ma tlum il-ħattu. Żgur li għattafatu għana x-l-ewwel qed ixandru li aħna mhux suppost li nistgħu narmaw mentri ma nafx għalfejn la kollu. Aktar hawnhekk bħalissa il-monti vojt. Diversi persuni li tkellmu ma' Net News arrew illi huma mbeżza bl-aħħar ċirkostanzi li l-Gżejjer Maltin spiċċaw fihom kawża tal-coronavirus. Uħud saħqu li hemm bżonn li l-Gvern jalaq l-ajruporti fil-waqt illi uħud li huma nanniet qalu illi qed jobdu l-pariri mogħtija lilhom mill-awtoritajiet u mhux jiffrekwentaw lin-neputijiet. Mhux qed narhom, mhux qed jiġu, le jiġu qasset immur. Tibżgħu għax ma tkunx taf min qiegħed qribek hu. Jien naħseb aħjar jagħmel ġimgħa lockdown. Forsi ma tinxteriġ iżjed hu. Jekk laħat qed tiġi importata, imma jekk jibda jittieħed minn nisaw fil-lokal hemm bżonn li jsiru. Kemm hawn ċertu sens ta' kawtiela li tinħass qalb iċ-ċittadini Maltin, persuni li tkellmu ma' Net News saħqu li xorta waħda kellhom jinżlu fil-pjazza ta' Ormi sabiex jixtru l-affarijiet essenzjali. Hawnhekk vojt. Is-soltu hekk ikun mimli u laqasaw ruħ. Kulħadd jaqbad jieħu l-affarijiet u jitlaq jiġri l-hemmhekk. Infatti li qalu li sejra tagħmel fuq il-monti. Kemm ġejt nixi affarijiet u sejra li id-dar. Sa narawux x'inhu ġej il-qudiem għax jisek qalbek dejjem ittaqtaq. Fil-banda l-oħra il-bejjas arrew ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet illi f'temp ta' ġimgħa differenza fil-beħ tagħhom huwa evidenti l-aktar minħabba il-panic buying tal-aħħar jiem mis-supermarkets. U ma nsistow li din is-sitwazzjoni hija kontradittorja meta il-Gvern qed iħeġġeġ lil poplu sabiex ma jinġemax frassa f'post miftuħ u mhux jittieħdu l-miżuri neċessarji sabiex ma jkunx hemm iffullar fis-supermarkets li huma fil-magħluq. Aħna m'għandniex folol bħal supermarkets imur jagħtu fuq xulxin fejn qed tarhom in-nies. Kultant tiġi maraw taqdija. Aħna m'għandniex għalfejn jiġifieri u meħa jitmagħna lilna u l-familja tagħna. Ġifieri dak kollu ħsara lina. Sewa, u għaliex ma tiġix tixi? Għaliex ma tiġix tixi minn open air market u tista' tmur tixi minn ħwienet magħluqin? X'differenzi hemm? Jekk għandhom dritt inbigħu huma għandna dritt inbigħu aħna le. Issa meta jagħlaq kulħadd, nagħlqu magħhom għax aħna maħniex bsatas. Jagħlaq kulħadd u nagħlqu magħhom. U minnu komdu ma jarmax. Forsi hawn xi bejja bħalna jaqogħdu d-daru ma jarmawx. Imma lilna ħalluna kwieti. Sforz il-miżuri mħabbra mill-awtoritajiet fl-aħħar jiem brabta mal-pandemija tal-COVID-19 inevitabilment numru ta' negozjanti spiċċaw ħabtu wiċċhom ma' sitwazzjoni tassew diffikultuża.